Sigħat qabel instabet bon amħanxar f'Santa Venera, l-akkużat Jelle Ripma u l-vittma Shannon Mack kienu flimkien fl-armier waqt attività ta' kumpanija tal-gaming li kienu jaħdmu magħha. Dan sostnieħ l-Ispettur Kurt Zara fil-qorti meta l-ġimgħa filgħodu bdiet il-kompilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-Olandiż ta' 22 sena li jinsab mixli bil-qtil makabru ta' tfajla Olandiża fit-3 ta' Awwissu li għadda. Fil-qorti ġie spjegat li Shannon Mack li kellha 30 sena kienet tiftaħ qalba maħbieba li meta kienet toħroġ ma' Jelle Ripma kien ikun aggressiv magħha. Fil-fatt hija kienet qalet lil sħaba li kienet din ir-raġuni li waslitha biex telqitu. Quddiem il-Maġistrat Simon Grech intqal li l-akkużat u l-vittma kienu ilhom xi ġimagħtejn li temmew ir-relazzjoni bejniethom, iżda dakinhar li seħħ il-qtil Shannon Mack waslet id-dar lill-allegat qattil. L-Ispettur Zara saħaq li Mack waslet lill-akkużat fl-appartament tiegħu fi triq l-Istampaturi, metri l-bogħod minn fejn instab il-kadavru tagħha fi triq il-Mastrodaxxi. Intqal li hemmhekk huma kellhom argument u l-Olandiż qabad mill-kċina sikkina twila bejn 4 u 6 pulzieri u ħadha fil-post fejn instabet mejta u ħanxrela onqa. L-Ispettur żied jisħaq li filmati minn kameras tas-sigurtà li ġew elevati mill-post tad-delitt u raw li l-akkużat jiġri b'xi ħaġa f'idu. L-Ispettur reġa' spjega kif wara li waslu għall-allegat qattil huma daħlu biex jarrestawh u sabuh fuq suqfan. Meta ttieħed id-depow, il-pulizija saqsew ħallajnuna legali u kien hawn li huwa ammetta li kellu argument ma' tfajla Olandiża u qatilha. Fil-qorti intqal li f'terrazzin qrib fejn instab il-ġisem bla ħajja ta' Shannon Mack instabet sikkina u telefon ċellulari li t-tnejn kienu mċabsin bid-demm. Intqal li l-akkużat prova jeħles minn dawn l-affarijiet fejn l-istess kameras ta' sigurtà qabduh jarmihom għal fuq it-terrazzin. Intant fil-qorti xed ukoll Robert Spiteri, persuna li toqgħod f'appartament viċin fejn instabet maqtula Shannon Mack. Xed li għal-ħabta tas-6 ta' filgħodu dakinhar ħareġ joħroġ l-iskart barra u fil-pront ra mara mitluqa mal-art. Għal-bidu Spiteri ħaseb li din kienet fis-sakra, iżda meta resaq viċin lejn il-vittma ra id-demm minn taħt gedduma l-isfel. Qal li ġisimha kien vjola u d-demm taħt il-ġisem kien għaqad sew. Il-kompilazzjoni mistennija tkompli x-xahar id-dieħel.